Il-biskuttin u l-biskuttini fħal il-ħmid di dejjem irid ngħid issa, ma nsemmix minnu. Le, mhux issa wara sigla, tlaqna sigla. Jiena naħseb nistgħu ngħidu b'pjaċir li aħna maħniex ħmira x'biskuttina ma tawniex. Ekku. Ġifieri bdejna mill-ewwel bit-tajjeb sewwa. Ma dik fiha xi sinifikat importanti. Però issa l-abtit semmejt il-biskuttini, semmejt il-croissant, ġifieri issa ħanħorġu minn hawn lebjena. Ta' qed nagħtu daqsxejn pariri dwar is-saħħa. All right, dot. Niftaħ il-Knisja. Ara, kont sagristan mela. Kont l-assistent tas-sagristan Giuseppe Sabarġiel. Insomma bħala politiku tipprova insomma taf kif bħala avukat aħjar, imma mbagħad fejn jitlu tfal għandi PhD. B'esperjenza ta' 6 tfal. Ekku. Fimti kollok nara. Ħafna drabi u sfortunatament hemm dik li tissejjaħ fil-politika an agenda. Ekku. Mhux fil-politika biss. Ikun hemm nies qed jagħmlu affarijiet mhux għal ġid komuni, għax inti tagħmel il-politika suppost għal ġid komuni, imma jkollhom aġendi personali. U qalli jiena dak li għamlu lill-Adrian Delija jiena ma rridx nibqa' nivvota PN. Ġifieri daqshekk kien hemm ċertu nies li ħabbew lilek. L-isfortunatament hija l-inqas mill-esperjenza tiegħi l-inqas sabiħa għax ħin kollu bit-tensjonijiet u sort of bil-pressures law u l-emmeċ. Dik il-parti issa mhux tant involut fiha, allura qed nagħmel u nieħu pjaċir nagħmel il-politika illi ittik sodisfazzjon kbir. Għandi sens ta' protection, protective. Għalihom mela. Tu bifer ħafna iktar għalma ma because in my mind. Għalma kont jien, mhux hekk. Iktar the quiet of the couple. Sirt naf li inti twilit fis-sena li twilit jien 1969. Summer of the 69, Bryan Adams. Summer of the Mużika. 69. Però jekk Bernard Grek jitlef u terġa' tissejjaħ elezzjoni għal-kap, inti terġa' tikkontesta għal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Le? Birkirkara, il-Karkariżi jixorbu l-birra mill-fliexkon. Mbagħad jgħidulna għal xiex, ngħidulhom xi tazzi ġew kollha l-belt. Ta' biex tax-xitwa jew tas-sajf ta'. Ta' xitwa, jien ta' xitwa ħi. Għax fi-xitwa aktar ma jagħmel kesħa. Inti avukat. Jiena tax-xitwa ta' bille. Dot, avukat. Imnalla l-imħalfin u l-maġistrati mhumiex Alfred Zammin. Insemmejt il-Bryan Adams, Zero Smith, dak it-tip ta' Soft rock. Soft rock, li they soothe the brain and elevated the spirit.